X'ikun l-għadd tan-nom? Il-kelma għadd imnisla mill-erq għajn d li minnu nnislu kliem ieħor bħal noddu u għoddejna. Bl-għadd tan-nomi mela inkunu qed nirreferu għall-ammonti tan-nomi. Fil-Malti għandna 3 tipi ta' għadd. Is-singular għal meta jkollna oġġett wieħed, l-għadd imtenni għal meta jkollna żewġ affarijiet mill-istess ħaġa, u l-plural li jfisser ħafna. U għalkemm dan it-tqassim jidher sempliċi mal-ewwel daqatajn, hemm ħafna aktar xinat dwaru. Nibdew bis-singular. Is-singular fil-Malti jinqasam f'żewġ tipi. Fuq naħa għandna l-farrat waħdini li bħalma jindika ismu stess jirreferi għal ħaġa waħda biss. Ngħidu aħna naġa jew vapur. Fuq in-naħa l-oħra imbagħad għandna l-kollettiv li juri kollezzjoni u ġabra tal-istess oġġetti. Il-kollettiv jista' jkun morfoloġiku, jiġifieri jissawwar permezz ta' kelma waħda. Ngħidu aħna naġ. Fil-każ tal-kollettiv morfoloġiku, dan dejjem jieħu l-maskil singular u għalhekk ngħidu dan in-naġ. Il-kollettiv jista' jissawwar permezz ta' frażi u nirreferu għalih bħala l-kollettiv f'ġemat jew fi gruppi. Ngħidu aħna merħla għal merħla naġ jew flotta għal flotta vapuri. Jekk għandna żewġ affarijiet mill-istess ħaġa, ġieli ninqdew bl-att imtenni, speċjalment għal kliem ta' nies Arbi. Fil-sinna, l-att imtenni jissawwar biż-żieda ta' suffiss ejn jew għajn u nsibu bosta eżempji tiegħu f'kelmiet marbuta mal-ġisem minħabba natura simetrika tiegħu. Ngħidu aħna għajnejn, widnejn u subgħajn. Spiss jiġri li meta kelma tispiċċa bil-vokali a, indaħlu wkoll it-t marbuta. Ngħidu aħna kelma issir kelmtejn, darba issir darbtejn u 100 issir 200. Mhux li kien li dan jottu ukoll għall-ewro? L-aħħar taqsima tal-għadd tan-nomi hija l-plural li jfisser ħafna. Anke l-plural jista' jinqasam f'diversi kategoriji. Nibdew mill-plural sħiħ. F'dan il-każ, il-kelma tibqa' sħiħa u jiżdied suffiss magħha. Bħal demp li jagħtina x'nifhmu li hemm aktar minn ħaġa waħda minn dak l-oġġett. Ngħidu aħna triq issir triqat. Ferħ issir ferħiet. U computer issir computers. Imbagħad hemm il-plural miksur. F'dan il-każ, il-kelma donna nkissruha biex nerġgħu nsawruha. Ngħidu aħna tapit issir twapet. Sodda ssir sodot. U roqa issir irqajja. Xi kelmiet jistgħu jieħdu kemm il-plural sħiħ kif ukoll il-plural miksur. Pereżempju triq tista' ssir kemm triqat kif ukoll toroq. Bolla tista' ssir kemm bolli kif ukoll bolol. U kaxxa tista' ssir kemm kaxxi kif ukoll kaxex. Fl-aħħar nett għandna wkoll il-plural tal-plural jew il-plural tat-tip li juri ammonti kbar jew ammonti ta' affarijiet ta' tipi jew speċi differenti. Ngħidu aħna elufijiet u trufijiet jew dbieben, spapen u qmuħ. Tajjeb ngħidu li fil-sinna is-singular jintuża ma' ħaġa waħda jew għal oġġetti tal-istess tip. L-att imtenni jintuża għal żewġ affarijiet u l-plural jintuża meta jkollna bejn żewġ affarijiet u 10. Mill-11 il-qudiem nerġgħu nduru għas-singular. Pereżempju, 11 il-ħnejja, 20 ġebla u 600,000 ħamiema. Bdejna bil-weda li se ngħidu kelma jew 2 fuq l-att fil-Malti, imma spiċċajna biex għedna ħafna. Nittamaw li bis-saħħa hekk għandkom idea aħjar tal-użu tas-singular, l-att imtenni u l-plural fil-sinna.